Bħalma ġara 10 snin ilu wara l-laqgħa ta' Ċogim f'Malta, din is-sena se jsir irkant tal-karozzi użati biex iwasslu lil kapijiet ta' stat. Dan kien imħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz tal-Verdala hekk kif preżenti fuq il-post kien hemm 4 karozzi tat-tip Volvo. Ingħadd li għal dawn iż-żewġ avvenimenti se jintużaw 78 karozza. Fil-kummenti tiegħu wieħed mir-rappreżentanti ta' Volvo stqarr li huwa ta' onur għalihom li se jmexxu trasport ta' dawn iż-żewġ avvenimenti ta' tant prominenza. Nemnu li din hija kemm hija showcase għal Volvo, ovvjament, u opportunità importanti li nkunu transport għal dignitarji kollu li ħajkun hemm f'dawn l-events. Sabiex ikompli juri l-importanza ta' dawn iż-żewġ avvenimenti, il-kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern stqarr li Malta se tingħata prominenza mal-4 tirjieħ tad-dinja. Malta se tkun iċ-ċentru tal-attenzjoni tad-dinja kollha, se jkun hawn madwar 2000 ġurnalist fil-żewġ summits, Valletta Summit u Ċogim, se jkun hawn ukoll mal-120 kap ta' stat u kap ta' gvern minn madwar id-dinja kollha, mir-reġjuni kollha fid-dinja. Jiġifieri huwa importanti li nuru li pajjiżna qed joffri l-aqwa u nuru l-ġmiel ta' pajjiżna u li nistgħu nuru ċertu eċċellenza anke fil-mod organizzattiv. John Camilleri f'isem il-Malta Community Chest Fund is-sokta jgħid li dan huwa ċans uniku fejn l-organizzazzjoni tista' żżid il-fondi tagħha. U ringrazzja wkoll it-tim ta' Ċogim li għal darb'oħra reġa' ħaseb biex il-flus minn dawn il-karozzi imorru għal Annob. Din hija okkażjoni li ma tkunx programmata fil-kalendarju tagħna. Allura din għattina ċertu boost lilna finanzjarjament sewwa biex nagħmlu ċert li nkunu se waslu fil-flus. Matul din il-konferenza tal-aħbarijiet ingħat li l-irkant se jsir ġewwa l-MFCC u mmexxi minn Pierre Greg Pillow. Il-poplu se jkollu ċans jara l-karozzi matul it-3 ijiem ta' qabel l-irkant.